Għal-ewwel darba fl-istorja ġie żvelat fil-pubbliku kontenut sensittiv li ġie ppreżentat waqt laqgħa tal-Kabinett. Kontenut li jkun biss għand ministri, segretarji parlamentari u persuni qrib ta' Roberta Bela. Dan ifisser li issa huwa konfermat li Abela għandu lik qawwi mill-Kabinett tiegħu stess. Dawn il-memos tal-Kabinett żvelati mill-Avukat Jason Azzopardi urew wiswed fuq l-abjat illi Roberta Bela u sħabu kienu preżentati b'regolamenti ġodda għal-liċenzjar tal-kuntratturi lura f'Diċembru tal-2021. Dan ifisser li sena qabel ma' żagħżugħ Jean-Paul Sofija telef ħajtu taħt it-tiġrif ta' 4 solari bini f'Kortin u 18-il xahar qabel ma dawn ir-regolamenti daħlu fis-seħħ, il-Gvern ta' Abela u l-Ministeru ta' Stefan Zirinzu Azzopardi kellhom kollox pjanat għar-riforma iżda il-Gvern raqat fuqha. Ir-regoli kienu propju bdew jitfasslu wara l-mewt ta' Miriam Paċ, il-mara illi mietet fil-ħemda tar-residenza tagħha b'ħajjita maħtufa kawżata xogħol ta' kostruzzjoni biswita. Jidher illi il-Ministru Ian Borg flimkien mas-Segretarju Parlamentari l-Lumbek Bencher Chris Ħaġus kienu ħadmu fuq dawn ir-regolamenti. Susegwentament tasemu wkoll il-Ministru Aron Farrugia wara rixafil minnhom fejn ħallit lesta x-xogħol fuq dawn iż-żewġ abbozzi ċewwiet tal-liċenzjar tal-kuntratturi u ieħor ta' twaqqif tar-rekwiżiti u ħiliet għal kull min jaħdem fis-settur ġew ippreżentati lill-Kabinett. Dan kollu jfisser li t-tkaxkir tas-saqajn tal-Gvern ta' Abela wassal biex poġġa f'riskju saħħet iċ-ċittadini Maltin u Għawċin u għar minn hekk matul is-sena ta' telf ta' ħin biex xogħol ippreżentat qudiemu laħaq telef ħajtu f'sit ta' kostruzzjoni żagħżugħ Malti. Intant dan il-lik ikompli jikxef u juri l-qasma li hemm fih dan il-Kabinett ta' Roberta Bela u jikkonferma id-djufija tal-awtorità illi għandu il-mexxej tal-Labor.